Fatt ieħor ixejjen u jerġa' jġib fix-xejn l-argumenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta tajt li ż-żgħażagħ qed jitilqu minn Malta, anzi ir-realtà hi kompletament bil-kontra. Fact-checker tat-Times ippubblikat fil-ħarġa tal-ħamis jgħid li fil-fatt iż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u 29 sena aktar qed jirritornaw milli jħallu pajjiżna. Kollox kontra l-ispinn u l-gidba li tipprova timmonta l-Oppożizzjoni, hekk kif jingħad li fl-2022 u fl-2023 kien hemm aktar minn 400 żagħżugħ li rritornaw f'Art Welidhom milli marru jgħixu barra. Il-fact-checker fuq paġna sieħa tat-Times jgħid ukoll l-istatistika uffiċjali turi li mill-2018 il hawn kollox juri li t-tendenza ta' qabel inbidlet ta' taħt fuq b'aktar nies minn kull kategorija ta' età jirritornaw lura milli jitilqu. Skont l-NSO fuq medda ta' xar snin, l-att ta' Maltin li emigraw naqas drastikament, tant li jekk fl-2012 kien hemm 2300 Malti li telqu jgħixu barra, fl-2022 l-ammont kien ma' 3 darbit inqas, dan anke jekk il-popolazzjoni żdiedet minn dakinhar. B'mod iżjed speċifiku turi li fl-2022 kien hemm 194 Malti ta' bejn il-15 u 29 sena li emigraw, mal-4 darbit inqas mit-828 li kien hemm f'din il-faxxa ta' età fl-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser li fl-2012 taħt Gonzi PN kienu emigraw 4 żgħażagħ għal kull żagħżugħ li emigraw fl-2022.